M'għandix dubju li wieħed mill-oqsma l-aktar diffiċli għal kwalunkwe Kristjan huwa il-qasam tat-talb, xi jiġi biex jitlob jeħel u għalkemm jixtieq li qatta ħin mal-Mulej filli ifaħru jirringrazzjahu jistqarr dnubu, sikwit jispiċċa li jgħid l-istess frażijiet tas-soltu u allura flok ma tkun esperjenza illi tarrikkih spiritwalment, illi tqawwih jispiċċa aktar qisu dispjaċur bih innifsu il għaliex ma jafx jitlob. Difatti l-Apostlu Pawlu wkoll jgħid illi aħna ma nafux nitolbu kif imiss, ma l-Ispiritu Santu jgħinna f'din id-ġufija tagħna. U kif jgħinna? Billi l-ewwel nett tagħna ktieb tat-talb. Tagħna ktieb li nistgħu nużawh biex il-talb tagħna isir aktar profond, aktar jaqbel mar-rieda tagħna u allura aktar naraw tweġibiet anke ovvji għall-talb tagħna. Jeħtieġ li nittrawmu sabiex niddraw nitolbu s-salmi. Is-salmi li sarna ilna nitkellmu dwarhom mhux ħażin. Illum ħanurikom kif nistgħu nagħmlu dan, kif nista' jiena bħala regola ġenerali nitlob bis-salmi miftuħ qudiemi. Alla tagħna ktieb tat-talb biex jiggwidana u biex it-talb tagħna ma jsirx monotonu u bla ħajra. L-agħar ħaġa hija l-monotonija fejn inti għandek dejjem l-istess moda. Meta m'hemmx varjetà, meta m'hemmx vitalità u allura ovvjament għalhekk naħseb jiena ħafna Kristjani jaqtaw qalbhom f'din id-dixxilpina tant neċessarja. L-aħjar mod kif titlob is-salmi huwa sempliċi ħafna. Tibda billi taqra salm, aqrah b'attenzjoni, aqrah bis-sens, għal bżonn darbtejn tlieta, fittex ifhem x'qiegħed jingħad għal bżonn aqrah bil-Malti mbagħad ukoll bl-Ingliż. Ilqa' t-tagħlim tiegħu qatt id-dubji tal-kelma t'Alla. Dak li inti qed taqra huwa verità. Imbagħad hemmhekk tkun tista' tikkonsidra kwalunkwe twissijiet illi Alla qed jgħaddilek, jew anke theddid. Jew anke wkoll illi tgħoss f'qalbek kwalunkwe wiegħda illi qiegħed taqra dwarha. Fl-Iskrittura kollha nsibu diversi wiegħdi kbar u prezzjużi li Alla tagħhomna biex bihom inkunu kapaċi niskansaw il-korruzzjoni tad-dinja filwaqt li niffissaw ħarsitna lejn il-saltna smewwitija. Meta naqra s-salm mbagħad nkun nista' nara kif nista' nikkorreġi xi prattika ħażina fija. Is-salm forsi qiegħed jikkundanna r-rabja inġusta. U allura jiena rrid nara kif se nikkorreġi dawn l-isbruffaturi ta' rabja li forsi nqabad fihom fuq il-lan tax-xogħol. U allura meta jiena nkun mixli mill-kelma t'Alla ħanitlob maħfra u ninqeda wkoll bis-salm biex nagħlef lil ruħi fil-qagħda partikolari li nkun ninsab fiha. Jekk jiena ninsab forsi imdejjaq u għandi salm qudiemi ta' ferħ, ta' ċelebrazzjoni, da ħajservini biex irruħi inrewwaħa b'sentimenti ta' foħrija u ringrazzjament lil Mulej li nott il-barkiet tiegħi flok ma ninsihom. ċertu affarijiet imbagħad illi jolqtuna mill-qari ta' das-salm, tajjeb, imbagħad inkunu nistgħu nużawhom bħala xprun, bħala tniġġiża għat-talb. Hemmhekk ċertament meta aħna nsegwu dan il-mudell impossibbli li nidħlu f'dik il-monotonija li tant niddejqu biha. Ħanieħdu eżempju wieħed, pereżempju salm tipiku, salm 54. Salm qasir, ħanaqrawhulkom imbagħad naraw x'inkun nistgħu
kif nistgħu nibbenefikaw irruħna minnu. Salm ta' David meta iż-żifin ġew jgħidu lil Sawl David mhux moħbi fostna. U hekk għandna diġà l-isfond ta' das-salm, din l-għajta ta' David li kitibha meta kien hemm xi wħud dawn iż-żuffin illi rrapportaw, illi gżawh lil Sawl. Iftakru Sawl kif kien qiegħed jipprova jaqbdu sabiex joqtlu. U hawnhekk għandna allura każ ta' tradiment. Ħanaqrawh. Salvani u Alla bismek. Għamilli ħaq bil-qawwa tiegħek. Isma' t-talba tiegħi u Alla. Għati widen għal kliem fommi. Għax nies barranin għamu kontra tiegħi. U nies kefrin ifittxu lil ruħi. Huma ma jżommux il-Alla qudiemhom, quddiem għajnejhom. Ara, Alla hu l-għajnuna tiegħi. Sidi hu ma' dawk li jżommu lil ruħi. U jrott id-deni lill-għedewwa tiegħi. Eqridhom għal fedeltà tiegħek. Min qalbi noffrilek is-sakrifiċċju. Infaħħar ismek Ommulej għax hu tajjeb. Għax ħelisni minn kull hemm u għajni rat fuq l-għedewwa tiegħi dak li kont nixtieq. Għandna salm tipiku hawnhekk ta' ilment ta' karba quddiem Alla. Appena naqrawh dan il-salm, mill-ewwel nintebbħu, nindunaw kif David kien tradut u allura nistgħu mill-ewwel nissimpatizzaw miegħu u kliemu kif rekordjat f'dan is-salm isir spontanjament l-espressjoni ta' ruħna. Kemm il-darba ma ħsibx li hija xi ħaġa ġdida illi nkunu fuq il-post tax-xogħol u xi ħadd li aħna għoddejnieh bħala ħabib tagħna, bħala seħibna, kollega tagħna, imbagħad insiru nafu li tradina, li qed jipprova jagħmilna rbsaten fir-roti, qed jipprova itelfilna l-gost tal-ħajja. U allura ovvjament nafu kemm il-trouble huwa ikraħ biżżejjed, però meta jiġi minn sorsi mhux mistennija hemmhekk jinħass aktar u aktar. Il-weġa inħossuha d-doppju meta nkunu traduti anke minn xi relazzjonijiet tagħna, minn xi qraba jew ħbieb tagħna. Hawnhekk nistgħu narfu kemm Sidna Ġesu x'ħass x'uġieħ għadda minnu meta l-istess ħabib tiegħu Ġuda tradih u għaddih f'idejn il-Lut biex imbagħad ukoll spiċċa f'idejn il-Ġentili biex ikun mislub. Ġifieri naraw illi din l-esperjenza qarsa meta nkunu traduti għal Ġesu mhix xi ħaġa ġdida. Ġesu għadda minn dawn l-esperjenzi morri tal-ħajja. U allura ta' bilħaq kapaċi jissimpatizza magħna issa li aħna wkoll xi ftit jew wisq ikollna ngħaddu minn dawn il-weġġat. Għalkemm nistgħu inweġġgħu jew anke nkunu traduti minn dawk viċin tagħna, hemm xi ħadd illi wedna illi la jabbandunana u lanqas jitlaqna fil-jum tal-avversità. Nistgħu niddependu fuqu totalment u ma jiddiżappuntanix. La darba aħna sikuri fiż-żamma ta' Alla li Alla ta' bilħaq jipproteġina u jżommna għalkemm forsi jikxifna għal dan l-ittestjar tal-fidi tagħna, m'għandniex għalfejn inċedu. M'għandniex għalfejn inċedu la għal depressjoni u lanqas għal xi tip ta' ansjetà. Aktarx nfaħħru lill-Mulej, nfaħħru lis-Sid li jinsab magħna. David dawwar ħarstu, dawwar qalbu lejn Alla u l-istess għandna nagħmlu aħna. Illi nirrikorru lejh, nirrikorru lejn it-tron tal-grazzja meta naraw ħanejdu hekk illi qiegħed iberraq. Jew forsi li ħanejdu hekk inħossu f'darna dak l-istallet mdeffes minn wieħed li aħna pretendejna aħjar minnu. Ejjew nfaħħru lis-Sid xorta waħda. Għax nafu li dalwaqt
se nkunu ħielsa u anke trionfanti permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġesu għadda minn tradiment, minn passjoni, minn mewt, però finalment kien irxuxtat minn mewt. U aħna ngħaddu wkoll minn dik l-esperjenza tiegħu. Mitna miegħu u qomna ġdida, qomna għal ħajja ġdida mhux biex impattuha imma aktarx biex flok insulti imbierku. Flok ma nivvendikaw irwieħna aħna ngħidu lil Alla biex jieħu hu azzjoni isimna. B'dawn ir-riflessjonijiet imbagħad li jkunu għadhom friski f'qalbna, ftakru li għadni kif qrajna dan is-salm għal darba darbtejn, tajjeb imbagħad iva għandna ħanejdu hekk qalb biżżejjed biex inkunu nistgħu nesprimu ruħna aħjar quddiem Alla. Illi dawn il-ħsibijiet imbagħad, dawn ir-riflessjonijiet jimbuttawna biex nitolbu. Anke forsi nużaw ċertu frażijiet jew kliem illi nkunu iltqajna miegħu. Għandna nitolbu s-salmi il għaliex il-ktieb tas-salmi huwa proprju moti għal dan il-għan biex jallimna nitolbu. Dixxipli darba resqu fuq Ġesu qalulu ja Sid għallimna nitolbu bħalma wkoll Ġwanni għallem lid-dixxipli tiegħu. U Ġesu ta' bilħaq tagħna talba qasira, 6 petizzjonijiet prinċipali. U dawk is-6 petizzjonijiet b'xi mod jew ieħor kollha huma żvolġuti, kollha huma żviluppati matul il-ktieb tas-Salmi. Ġifieri Ġesu hemmhekk indirettament qiegħed jgħidilna mmorru fis-Salmi. Bħalma hu nnifsu għex fis-Salmi u kien jafu kien iżommu f'qalbu. Is-Salmi għalmuna nitolbu, attwalment is-Salmi jespandu u jiddwu it-talba it-temi malma fil-missierna. Alla iħarriġni biex ngħidu hekk fil-lingwaġġ u l-buri f'dawk il-sentimenti li bihom imissni nindirizzah fit-talb tiegħi. Imbagħad ukoll imissni nuża l-salmi x-salmi jistednuni kontinwament biex nirreaġixxi sew għar-rikkezzi tal-verità biblika. Kif għadna s-salmi huwa ħanidu hekk is-sommarju l-ġabra fil-qosor ta' kull ma hemm fl-Iskrittura. Spurgeon rrefera għas-salmi bħala it-teżorerija ta' David. Immaġinaw, għandek teżorerija, għandek moħba ta' rikkezzi li hemmhekk tista' tixxampla fihom sabiex tgħaddi l quddiem spiritwalment. Ħafna minnhom, ħafna mis-salmi infatti jippromuovu il-mogħdija tal-għerf. Dak li aħna nsejħulhom il-miktam. Huma miktuba biex jgħallmuna kif attwalment nużaw it-tarif li għandna fl-Iskrittura, kif inħaddmuh prattikament sabiex noġbu lil Alla. Raġuni oħra għala għandna nużaw is-salmi hija li bihom insiru persuni sħaħ, nies maturi li kapaċi nirrispondu u nesprimu il-firxa ta' affezzjonijiet reliġjużi imqanqla fina mill-Ispiritu Santu. Kristjan immatur, Kristjan li għadu tarbija, jieħu għalih jiddejjaq forsi b'affarijiet li m'għandux għalfejn jiddejjaq bihom. Però Kristjan matur, Kristjan li ta' bilħaq qed jgħix qrib ta' Alla, jiddejjaq b'dak li jdejjaq il-Alla u jifraħ dak li jenni qalb Alla. Is-salmi jgħinuna biex noqorbu u nifhmu u nitennew f'Alla kif jaħsibha hu u kif iħossha hu. L-emozzjonijiet imħarbta fija nitgħallem norjenthom lejn Alla, ndawwarhom lejn Alla biex Alla jirrestawrhom, biex Alla itejjibhom, biex Alla ipoġġihom fuq livell ogħla. L-inklinazzjoni tiegħi hi illi nixtieq dak li jmissni noqgħod. U ftit jimpurtani minn dak li jmissni nixtiequ profondament. Is-salmi hawnhekk ifejquni minn din il-pjaga. Bil-mod il-mod Alla jkun qed jirrestawra lil ruħi, jkun qiegħed itejjibha, jkun qiegħed jeleva biex ngħix f'komunjoni aktar fil-qrib miegħu.
Is-salmi wkoll jgħinuna biex emozzjonijiet qarsa isiru ħelwin. Iva, qegħdin ngħixu fwiet ta' dmugħ. David irrefera bħala l-wied ta' dell il-mewt, kapaċi ngħaddu minn esperjenzi koroħ, esperjenzi li iqanqluna iqanqlu l-emozzjonijiet negattivi tagħna. Però bil-ktieb tas-salmi kapaċi nitalmu kif dawk l-esperjenzi negattivi naqilbuhom jew aħjar inħallu l-Ispiritu Santu jaqlibhomna f'esperjenzi ħelwin ta' sottomissjoni għal Alla, ta' gratitudni li Alla. Meta nifissa fuq il-riżentiment, il-morr, ir-rabja, l-għejra, d-disprament, dawn is-sentimenti jeqirduni. Dawn is-sentimenti iġibuni ta' bilħaq deboli spiritwalment. Però bl-għajnuna tas-salmi naraf kif din id-dalma naqlibha f'dawl. Imbagħad ukoll il-salmi ma jħallunix nereq f'devozzjoni individwalistika bħalli kieku jien biss neżisti. Is-salmi il-ħin kollu ifakruna illi iva jien wilt Alla li jien ninsab fis-saltna tiegħu però miegħi hemm ħafna nies oħra. Mhux biss preżentament imma matul il-ġenerazzjonijiet kollha. Alla kellu l-qejjiema tiegħu, kellu nies li jħobbuh. Is-salmi illi ilhom jiġu moqrija, meditati, mitluba u kantati għal ġenerazzjonijiet wara ġenerazzjonijiet. U allura għandna dan il-patrimonju li aħna ċertament ma naffordjawx illi inħalluh fuq l-iskaffa. Finalment, is-salmi isaħħnulek lil ruħek fir-relazzjoni tiegħek mal-Alla. Is-salmi huma dak l-antidotu jekk inti tkun ħadd valenu u d-dnub huwa valenu fis-sistema ta' ruħna. Is-salmi huwa l-antidotu biex inti taqla dak il-valenu, biex inti teħles minnu, biex ruħek titqawwa. Is-salmi huwa l-antidotu ta' Alla għal bruda fil-qalb fil-mixja tagħna ma' Sidna Ġesu Kristu.